Lodwa it-tajba u merħba bikom, grazzi tal-li tinaqdu magħna għal dina sessjoni ta' fejn intom tażlu skola għal tifel jew tifla tagħkom. Dina sessjoni ta' reġistrazzjoni fil-kindergardens ġewwa Għawdex. Illum l-erba' 27 ta' Marzu 2024. Qegħdin il-ħin bħalissa huwa 9:07, niskużaw rwieħna li qed nibdew di trasmissjoni ftit tard, imma ninsabu sa f'kollegament dirett magħkom minn We Studios ġewwa il-Marsa jew il-Ħamruna hawnhekk qegħdin fuq il-frontiera. Ma ġenbi taraw ukoll in-nutar Robert Aquilina li jassistina u jsegwi l-proċess kollu u miegħi wkoll għandi t-tim kollu tal-uffiċċju Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja. Kif nirringrazzjakom ukoll, sinjuri, li l-bieraħ ingħaqadtu magħna fil-laqgħa ta' preparazzjoni li għamilna flimkien il-bieraħ wara l-offsinar u fejn intom diġà tafu kif sa segwi dina l-laqgħa tagħna dolodu s-sekwenza li ħanimxu biha u anka l-iskejjel li qgħajtu wkoll ftit mal-kapijiet tal-iskejjel tagħna. Ma naħsibx li għandi għalfejn qed intawwal ħafna iktar, nibdew bħalma nagħmlu aħna kull laqgħa tagħna billi nagħmlu talba ċkejkna u mbagħad nibdew il-telefonati, anzi kif ġiġa tafu t-telefonati ta' dawk li jinsabu fuq quddiem diġà bdew l-ewwel telefonata għax aħna nagħmlu żewġ telefonati, l-ewwel telefonata li tkun ta' preparazzjoni u mbagħad it-tieni telefonata li tiġu f'kollegament magħna ġewwa l-istudio u tikkonfermaw l-għażla tal-iskola tagħkom. Tajjeb, nibdew billi nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninsabu fil-ġimgħa imqazza u waħda mill-protagonisti l-kbar ta' din il-ġimgħa mqazza hija propju il-Madonna, Om Sitna Ġesu Kristu, li kienet ukoll ma' ġenbu fis-salib fil-mument tal-mewt tiegħu, kienet miegħu wkoll imbagħad meta qam ukoll u propju fil-mument fuq is-salib San Ġwan jgħidilna li Ġesu tajinna bħala omna. U nixtieq li nitolbu aħna li għandna devozzjoni tant kbira lejha dan jidher ħafna speċjalment fil-festa tad-Duluri li għamilna nhar il-ġimgħa ma' Malta u Għawdex kollha. Nitolbuha lill-Madonna sabiex tieħu ħsiebna mis-sema, tieħu ħsieb ta' uliedkom ta' tfal kollha tad-dinja kollha. Tagħkom il-ġenituri u tal-ġenituri kollha, tal-edukaturi kollha tagħna tal-Iskejjel tal-Knisja u tal-edukaturi kollha fid-dinja kollha tajjeb. Nitolbuha biex tieħu ħsieb id-dinja kollha. Speċjalment fejn l-iktar hemm inkwiet, dbatija, gwerra u ġdid tajjeb. Nitolbuha biex hekk l-lum huwa l-erba' tat-Tniebri. L-erba' tat-Tniebri jfisser il-jum li fih il-ħażen rebaħ battalja, niftehmu. Ma rebaħx il-gwerra ma rebaħ battalja. U l-ħażen ħafna drabi jġib ħafna dbatija u ħsara u ġieħ l-hawn u l-hemm tajjeb. Nitolbu biex bis-solidarjetà u bl-imħabba kif għamel Ġesu Kristu aħna wkoll bil-għajnuna ta' Sitna Marija nerbħu dan. U jalla uliedkom jikbru fil-barka tal-mulej u taħt il-ħarsin tagħkom u ta' Sitna Marija. Nitolbu l-kol flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla, tlapalina mtimbik, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sitna Marija itlop għalina, fil-sem tal-Missier u tal-Ben u tal-Spiritu Santu. Amen. Intom diġà tafu il-postijiet li aħna għandna għalikom dolodu l-iskejjel li qegħdin nofru kemm għandna kull post, taraw bħalissa anka ġiġa l-grafika li ħassegwina matul il-proċess kollu. Fuq in-naħa għandkom l-iskejjel u kemm għandna postijiet kull skola, kif tistgħu taraw il-Konservatorju tal-Isqof għandna 14 post, 5 postijiet fil-iskola Laura Viguna, 15 il-post St. Teresa Kerċe, 16 il-post St. Francis Victoria u 11 il-post St. Francis Nadur. U n-naħa l-oħra għandna l-ismijiet ta' tfal skont ir-riżultat tal-polza u d-dimnet għandna lil-Naja Attard. Yes, u għandna l-għodwa tajba, Sinjura. Mela. Yes, u l-għażla tiegħek hija Bishop Conservatory Primary. Grazzi, Sinjura, grazzi ta' grazzi, l-għajti tajb li l-kom ukoll, grazzi. Mela kif smajtu, Sinjura, neħdu nota li għażlet il-Bishop sewa Bishop Conservatory Għawdex u yes, l-għodwa tajba, Sinjura.
All right, all right. Signora Mizzi, l-odwa tajba. Bonġu, għall-Amelja l-għazla ta'kom hija St. Francis Victoria. Ok, nirringrazzja. Thank you, signora. Grazie, grazie, bye-bye. St. Francis Victoria, u hekk għandna żewġ għażliet ġiġa kif għadnilkom il-proċess jimxi tajjeb grazzi għal kollaborazzjoni tagħkom u l-preparazzjoni kollha li saret u li kollox diġà organizzati. Jiena nirringrazzja ħafna lin-nies tal-uffiċċju li jippreparaw daw id-dettalji kollha. Bħalissa din inċemplu lil mama ta' Enya Rose Neil Harmer ħalli tgħidilna wkoll l-għażla tagħhom. U kont ngħidilkom, yes. Yes, l-odwa tajba, signora. Bon, għal Enja. Laura Vicuna. Grazie, signora. We're welcome, welcome. Bye, bye, festi tajba. Laura Vicuna għal Enja Rose. U hekk għandna għażla waħda għal kull skola, s'issa jonqosna skola oħra, ma qed inċemplu issa lil mamma ta' Cruz Kassar Ostius, ħannaraw xa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Cruz. U nkomplu b'dan il-proċess. Taraw ukoll intom, yes. Okay, l-għodwa tajba, signora. Hi, good morning. Your choice of school for Cruz? Bishop's Conservatory. Thank you, and best wishes. Thanks. Bye-bye. Sanaddu għal 5 post għal Valentina Gallia. Tajjeb u tinċemplu propju lil mamma ta' Valentina Gallia bħalissa għalli tkun tista' tgħidilna l-għażla tagħhom għal Valentina. L-għodwa tajba, signora. Bonġu għal Valentina. Bishop Conservatory. Nirringrazzjawk, signora. Good day. Bye, bye, bye. Ma ġembi taraw il-nutar li tisegwi anka ismiħ tal-għażliet tagħkom bħali għandu l-earpiece fudintu sewa u jkun jisma' l-għażliet tagħkom u bħali għandu l-lista bl-ismijiet tagħkom u jikteb ukoll l-għażla li intom tkunu għamiltu hekk inkunu nistgħu jiċċekkjani li ma nieħux żball u naraw li kollu sew. Anka l-proċess illum peress li qed nagħmluh online. L-għodwa tajba, signora. Hello? Yes, għal-Ela li ma skola? Bishop Conservatory. Thank you, signora. Thank you, l-għodwa tajba. Bishop għal-Ela Asha Haber. U dana, u sanaddu għal-mama ta' u għal-papa ta' Luka Attart fin-numru 7 ħannaraw xini l-għażla tagħhom. U kontit ngħidilkom li anka għandna reġistrazzjoni tal-filmat li tibqa' tajjeb aħna ntellawha online u tibqa' hemmhekk jekk taraw tal-passat għandna ta' snin ilu prattikament minn li bdejna u wieħed dejjem jista' jċekkja anka online. L-għodwa tajba, signora. Hello. Yes, għal-Luka li ma skola. Bishop Conservatory. Thank you, Bishop Conservatory. Lejt it-tajjeb għal-Luka Attard, Bishop Conservatory. Forsi naħżdukom meta nċemplulkom issa fl-istudio, intom tkunu għadhom tisimgħuni xi żewġ għażliet lura. M'hemmx għalfejn toqgħdu tistennew li l-video li qed taraw id-dar jiġi up to date ma' dak li qed isir fuq il-telefon tajjeb għaliex. L-għodwa tajba, signora. Hello. Yes, għal-ġoja li ma skola. Laura Vicuna ir-raba. Tajjeb, thank you, signor. Grazie. Grazie, signora. U għaguri, lajtet tajjeb, signora. Grazie. Ekkanna Laura Vicuna għal-ġoja Attart u issa naddu għal-mama ta' u l-papa ta' Mattija Xerri, wasalna fin-numru 9. Yes, l-għodwa tajba, signora. Hello. Yes. Laura Vicuna. Grazie, signora. Thank you. Good day. Bye-bye.
Mela Laura Vikuna għal Mattija Xerri u issa ngħaddu għal Malakaj Kawki. Għal Malakaj Kawki fin-numru 10 sewa f'10 minuti għamilna diġà 10 għażliet. Nirringrazzjakom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom li tkunu qed tistennew it-telefonata tagħna u hekk tiġbu mill-ewwel nkunu nistgħu nieħdu l-għażla tagħkom. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, għajli, Sinjura. Bishop Conservatory. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Lejt it-tajjeb, Sinjura. Bishop Conservatory għal Malakaj Kawki u hekk għandna għażla oħra. U issa ngħaddu għal Jacob Kaj Tabonet. Inċemplu xi ħadd mill-ġenituri tiegħu, probabbilment lil mama. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri għal Jacob. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Jacob St. Francis Victoria. Grazzi, Sinjura. Grazzi, nawgurawlek. Hekk għamilna l-ewwel 11 u jien għandi l-ewwel paġna li ngħaddi għall-notar sabiex jiċċekkjani u ngħaddu għal Dwayne Mifsud fin-numru 12. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajjeb. Dwayne għandu n-numru G0718. L-għodwa tajba, Sinjura. Għal Dwayne li ma skola, Sinjura. Laura Vikuna. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela Laura Vikuna għal Dwayne Mifsud. Tajjeb. U issa ngħaddu għal Kara May Gawci fin-numru 13. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Kara May u nkomplu b'dan il-proċess. L-għodwa tajba, Sinjura? Yes. Li ma skola, Sinjura? Laura Vikuna. Grazzi, Sinjura. Mill-lajt it-tajjeb. Lajt it-tajjeb, bye. U issa ngħaddu għal Kristina Buttigieg. Tajjeb, numru 14. Kull ma ninduna li kull ma qegħdin wieħed għażla waħda biss tkun qiegħda lura fil-meta intom tkunu qegħdin tisimgħuna d-dar tajjeb, jiġifieri prattikament kważi qegħdin paralleli magħna. Maħna nkunu ftit dik il-minuta ftit sekondi qabel hawnhekk mill-istudju dan huwa effett tal-internet li għalkemm hija prattikament immedjata hemm din id-distanza dawn ftit sekondi li għaddu sakemm tasal it-trasmissjoni mill-studios għal ġewwa djar tagħkom. Qed inċemplu l-mama ta' Kristina Buttigieg fin-numru 14. All right, għandna Laura Vikuna mtlew il-postijiet narawhom. Yes, mela għandna lil Neil Harmer Enja Rose, Attard Joya, Mattija Xerri, Dwayne Mifsud, Kara May Gawci. Dawn huma n-nies li għanżlu Laura Vikuna, sal-postijiet li kellna ġewwa Laura Vikuna intlew, għalhekk dawk li issa ma jistgħux jagħżlu Laura Vikuna x'il-postijiet kollha ttieħdu. Jekk xi ħadd huwa verament interessat f'Laura Vikuna, jista' ma jagħżil skola, ma ovvjament da jwassal għar-riskju li ma jidħol fl-ebda skola sewwa, u mbagħad ikun jista' joqgħod fuq il-waiting list għal Laura Vikuna. Però fakkarna kif għad spjegajna l-bieraħ ukoll din is-sena kellna diversi applikanti li suppost applikaw bil-kriterju tal-aħwa jew tal-impjegati qabel u dan m'għamluhx u però mbagħad applikaw bil-kriterju 1H. Ara daw jieħdu preferenza qabel dawk li qegħdin fil-lista tagħna llum tajjeb dik li qed insegwu llum. Bħalissa qed inċemplu lill-mama ta' Kristina Buttigieg. L-għodwa tajba, Sinjura. Għal Kristina l-għażla tagħkom x'inhi? Santa Teresa għal Kristina Buttigieg, nirringrazzjawk, Sinjura, lajt it-tajjeb ta'. Grazzi. U bħalissa din inċemplu wkoll il-mama ta' Giorgio Tabono fin-numru 15. U naraw hekk li nkomplu bil-proċess. Laura Vikuna ma kenniex ħafna postijiet, kull ma kellna 5 postijiet,
Però fl-Iskejjel l-oħra tbaqa' kwantità konsiderevoli ta' postijiet tajjeb. Kif intom qed taraw fuq l-screens tagħkom. Yes. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Bishop Conservatory. All right, Sinjura, grazzi taw lajt tajjeb. Grazzi. Bishop Conservatory għal Giorgio Tabone, li kienet il-mamma tiegħu. U se ngħaddu għal Lena Camilleri fin-numru 16 sewa. Numru 16 ċemplu l-mamma ta' Lena Camilleri. Naraw x'inhi l-għażla tagħhom. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Good morning. Għallena li ma' skola? Bishop. All right, nirringrazzjawk, Sinjura. Lajt it-tajjeb. Bye. Issa għandna twins, Ben Portelli u Kai Portelli. Kif spjegajna l-bieraħ dawn japplikaw jimxu flimkien peress li huma twins u maħwa tajjeb. U għalek l-għazla ta' wieħed jew ta' waħda imexxu li xulxin dawn sertaw żewġ subien u jidħlu tnej fl-istess skola. L-odwa tajba, Sinjura. St. Francis Victoria, grazzi, Sinjura. Grazzi, lajt tajjeb. Bye. U ek wasalna fin-numru 18. Għanna l-Kejden Azzopardi, tinċemplu l-mamata Kejden Azzopardi, għanna raw l-għazla taħħom u kif t-notaw il-postijiet dejjem jimtlew. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Yes, għal-Kejden. Li ma skola. St. Francis Victoria. All right, Sinjura, auguri ta' lajt it-tajjeb. Bye. Issa jmissna l-dek li għad fin-numru 19, għanna l-Jax Cardona, għanna raw il-mama tijaw xini l-għazla taħħom, tajjeb nċemplu l-om propju bħalissa. Il-ħin bħalissa u kollu l-10 neqes 6 minuti, għalek naraw kif 50 minuti diġa għamilna 18 il-għazla ta' nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni ta'kom. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bishop's Conservatory. Grazzi, Sinjura. Grazzi, lejt tajjeb. Mela dek. U naddu sa numru 20 għal Valentina Azzopardi. Għanna raw xini l-għazla tal-ġenituri taħħa di tinsab fil-numru 20. Għanna raw sa tkun l-għazla ta' dawn il-ġenituri ta' Valentina Azzopardi. Kif taraw intom qed issegwu pass dak kollu li għandna bżonn, isfel ukoll ħallejna wkoll numru f'każ li jkollkom bżonn xi emerġenza kbira li tkunu tistgħu tikkuntattjawna. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Valentina. Li ma skola, Sinjura, għal Valentina ħatażel il-Konservatorju tal-Isqof. Grazzi, Sinjura. Grazie lajt tajjeb, grazie babaj. Ekku Konservatorju tal-Isqof, darba li tnajdu bil-Malti, ħafna drabi nużaw titlu anka bl-Ingliż. L-odwa tajba, Sinjura. Good morning. Għal David li ma skola. Bishop Conservatory. Nirringrazzjawk, Sinjura, napprezza. Thank you, babaj. Ek wasalna fin-numru 22 sewa għaliex għandna twins u issa ngħaddu mlejn paġna oħra dejta lin-notar sabiex iċċekkjani u qed inċemplu issa lill-mama ta' Ċezja Ċini fin-numru 23 ħanaraw se tkun l-għażla tas-Sinjura. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Ċezja li ma skola tagħżel. Bishop Conservatory. Thank you, Signora. Thank you. Lajt it-tajjeb. Tajjeb, għanna għaz l-oħra wasalna sa fin-numru 24. Francesco Mizzi.
Naraw x'inhi l-għażla tiegħu, tal-ġenituri tiegħu. U nimxu minn hemmhekk. Tajjeb, taraw il-postijiet li baqa' f'kull skola. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Francesco. Saint Teresa Kerċem. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Teresa għal Francesco Mizzi, tajjeb. U għandna għażla oħra. U issa ngħaddu għal Karla Apap. Karla Apap, ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri. Wasalna fin-numru 25. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, naħseb waqgħetilna l-linja, sfortunatament, naħseb ikonna nerġgħu nċemplu. Neħdu daqsxejn paċenzja, kellna lil mamma ta' Karla Apap fuq il-linja u tlifna l-linja. Ma jimpurtax neħdu ftit minuti ftit sekondi u nerġgħu nċemplula u nerġgħu nkomplu bil-proċess tajjeb. Ninsabu tajjeb fil-ħin li għaddej. Grazzi għal kooperazzjoni tagħkom ftit sekondi naħseb 30-40 sekondi qed nagħmlu għażla ta' kull. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Karla li ma' skola. Saint Teresa Kerċem. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Saint Teresa Kerċem għal Karla Apap u sa tnaddu għal numru 26. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Dejan Joe Vella Grima. Santa Teresa ta' Kerċem. Thank you, Sinjura, thank you. Santa Teresa ta' Kerċem għal Dejan Joe Vella Grima, tajjeb. U issa wasalna fin-numru 27 għandna lil Ħana Kurmi. Naraw l-għażla tal-ġenituri ta' Ħana sa tkun u pass nimxu l-qoddim. Ntaw li l-postijiet ġewwa l-Bishop Conservatory naqsu considerevolment, però għad baqa' ħafna postijiet kemm Saint Teresa Kerċem u anka St. Francis Victoria. Sintendi anka St. Francis Nadu li però hija kindergarten school biss ma m'hemmx kontinuità għal primarja jew għas sekondarja. Din hija sfor. Good morning. For Hannah, which school do you choose? Bishop Conservatory. Okay, it's Bishop Conservatory. Thank you for being with us. Yes. Bishop Conservatory for Ħana Kurmi, and we issa mmorru għal numru 28 u tinċemplu lil mamma ta' Matteo Brignoli. Tajjeb, li jinsab fin-numru 28. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Matteo li ma' skola il-konservatorju tal-Isqof, Bishop's Conservatory, ringrazzjawk, Sinjura, u nawguraw lek lajtet tajjeb, bye-bye, yes, thank you. U hekk impliet ukoll l-iskola tal-konservatorju tal-Isqof, ħanaraw l-ismijiet ta' tfal li nkitbu fiha, ħansemmihom wieħed wara l-ieħor, nibda minn dik li ġiet l-ewwel, Attar Dnaja, Kassar Ostius Cruz, Valentina Gallia, Ela Asha Haber, Luca Attar, Malakaj Kawki, Giorgio Tabone, Lena Camilleri, Jax Cardona, Valentina Azzoppardi, David Saint Formosa, Cesia Cini, Ħana Kurmi u Matteo Brignoli. Dawn huma tfal li l-ġenituri tagħhom għażlu li jinkitbu ġewwa l-Konservatorju tal-Isqof. Nawgurawlhom li jkomplu hemmhekk, anzi jibdew daw it-tfal l-edukazzjoni tagħhom propju f'dina l-iskola u aħna nkomplu bil-proċess. Bħalissa wasalna fin-numru 29. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. U l-għażla tagħkom għal Emanuel Santa Teresa. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi, lajt it-tajjeb, Sinjura. Santa Teresa għal Emanuel Saliba. Issa l-għażla waqgħet fuq jew Saint Teresa Kerċem jew Saint Francis Victoria.
li għandhom il-kontinuità. Yes, bonġu, Sinjura. Bonġu għal Chris. Santa Teresa, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi lajt it-tajjeb. Għal Chris Sattar tal-Santa Teresa u naddu għal Fib Muscat. Tinċemplu l-mamma ta' Fib Muscat fil-numru 31, pratikament wasalna fin-nofs ta' dan il-proċess, għax kollox għanna 61 applikazzjoni tajjeb u mixin pass. Tinċemplu l-mamma ta' Fib Muscat ħanna raw xini l-għazla tagħhom. U għannessa, ovvjament, l-għazla tal-Iskejjel naqset, Laura Vikuna u l-Bishop's Conservatory imtlew u issa baqanna postijiet. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Bonġu, Alfib, bonġu, Alfib. Yes, lima skola? St. Francis Nadur. Thank you, Sinjura. Thank you, għalajt it-tajjeb. St. Francis Nadur għal Fib Muscat u għal statinċemplu l-mamma ta' Frank Refalo edha fuq il-linja. Yes, bonġu, għal Frank li ma' skola, Sinjura? St. Teresa Kerċem. Nirringrazzjawk, Sinjura, grazzi. U lajt it-tajjeb, babaj. St. Teresa Kerċem għal Frank Refalo u sanaddu għal Migan Farrugia fil-numru 33, iżat l-età aħna tradizjonali ngħidu ta' Ġesu tajjeb 33, u ħannaraw il-ġenituri ta' Megan Farrugia x'inhi l-għażla tagħha. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, li mija l-għażla tagħkom. St. Teresa School Kerċem. Grazzi, Sinjura, nikkonfermaw. Tajjeb, lajt it-tajjeb. U għek imlejna paġna oħra naddi għal-notar għalli jitċekja li jena ktibt l-għazlit ta'kom kif suppost. Għax kultant tafu xieġri, najdu ħagġa u nikbu oħra, ma biex namlu, għek għax nitfixklu. Fl-34 post għanna l-Matteo Axel Buttigieg u tinċemplu propju bħalissa l-ġenituri tijaw għalli nkunu nafu xini l-għazla tagħhom. Yes, good morning. Good morning for Matteo. St. Teresa Kerċem. Thank you very much. Thank you. Have a blessed Easter. Thank you. St. Teresa Kerċem għal Matteo Axel Buttigieg. U stanaddu għal Mason Grima li huwa fin-numru 35. Fin-numru 35 tinċemplu l-mamma ta' Mason Grima. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, bonġu, Sinjura, bonġu. Għal Mason li ma skola ziltu, St. Francis Victoria. Grazzi, Sinjura, grazzi, lajtet tajjeb. Grazzi. U issa tinċemplu l-mamma ta' Jade Xwireb li jinsab fil-numru 36, għanraw xini l-għazla tal-ġenituri. U komplu b'dan il-proċess. Mixin pass sewa bizna n-nofs tal-applikanti li għanna dolodu kif tafu għanna 61 applikazzjoni u dolodu namlu għom kolla. Wara li nikkonkludu dan il-proċess online, aħna nerġaw l-ura lejn l-uffiċċji tagħna, niċċekkjaw li l-lista l-għażliet tagħkom li nkunu daħħalna fuq id-database hija korretta. Kif niċċekkjaw ntellawha wkoll kemm jista' jkun malajr fuq il-website knisja.mt fil-paġna tal-Iskejjel tal-Knisja. U hekk ukoll ikun hemm konferm oħra u lista waħda li tindika l-għażliet kollha tagħkom tajjeb. Barra minn yes. L-għodwa tajba, Sinjura, yes. Għal Jade li ma skola tażel. Santa Teresa Kerċem. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi lajt it-tajjeb. Santa Teresa Kerċem għal Jade Xwireb. U issa tinċemplu l-mamma ta' Mari Johanna Demek, għanna raw xini l-għazla tagħhom. Kont ngħidilkom li ntellaw il-lista
ta'kom tal-ismijiet ta' tfal blażliet li intom tkunu għamiltum. Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, għal Mari Joanna li St. Francis Victoria. Nirringrazzjawk, Sinjura. La tittajjeb nawgurawlek għal Mari Joanna Dimek. Lodwa tajba, Sinjura. St. Francis Victoria. Nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you. Happy Easter. Ekku tlifna xi linja, ma importax bħalissa tinċemplu l-mama ta' Harli Kaskun, naraw xini l-għażla tagħhom, wasalna fid-39 post. Tajjeb, kont ngħidilkom li ntellaw il-lista u nibatulkom ukoll email fejn nikkonfermaw l-għażliet tagħkom bl-email u nitolbukom ukoll li anke intom twieġbu għal-mistoqsijiet li aħna ngħidulkom fl-email, tajjeb, li tikkonfermaw dak li nkunu tlabna. U l-proċess pratikament għal-maġġoranza ta'kom ikun jikkonkludi hawnhekk. Għal dawk li forsi il-qudiem għax s'issa kulħadd għażel skola tajjeb. Lodwa tajba, Sinjura. Għal Harli li ma skola tagħżel. St. Francis Victoria. Nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you. Sissa kulħadd tagħżel skola m'għandna l-ħadd li għamel no choice, tajjeb, allura m'għandniex nies fuq il-waiting list, ġifieri għalikom il-proċess jikkonkludi aħna mbagħad ngħaddu d-dettalji tagħkom, il-contact details tagħkom lill-iskola li intom għażiltu biex l-iskola mbagħad tikkuntattjakom u tikkomunika magħkom dwar kodba, uniformi, kalendarju. Lodwa tajba, Sinjura. Għal St. Francis Victoria. Tajjeb, Sinjura, grazzi, lajt it-tajjeb. Emiliano Cefaj, St. Francis Victoria. U bħalissa tinċemplu koll il-mama ta' Gioria J. Stellini. Gioria J. Stellini. Wasalna fin-numru 41. Pratikament huma żewġ terzi tal-applit. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Jorja li ma skola tażel. St. Teresa Kelċem. Thank you, Sinjura. Good day, u lajt. Tajjeb. U sanaddu għat 42 post għanna l-Klara Grima. Tajjeb. Naraw xini nazla tal-ġenituri għal Klara Grima. U dan. Kont najdilkom li għal ħafna minnkom issal. Yes. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Klara li ma tażel skola St. Francis tan-Nadur. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi. Il-ġurnata tajba lilek ukoll, Sinjura. Mela Klara Grima, St. Francis Nadur, 42 post, fakru li l-iskola tan-Nadur hija kindergarten biss. Mbagħad inċemplu issa lill-mamma ta' Emma Rapa. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. St. Francis Victoria. Għal Emma Rapa, nirringrazzjawk, Sinjura. Awguri u lajt tajjeb. Tinċemplu issa lill-mamma ta' Leona Paċ. Fil-numru 44. Naraw xini l-għażla tagħhom dal-waqt inkunu mlejna paġna oħra. U nkun nista' ngħaddiha lin-notar biex jara li dak li ktibt jien jaqbel ma' tiegħu. Ekku Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Leona St. Francis Victoria. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi lajt it-tajjeb. Ekku nlejna paġna oħra u ngħaddu għal paġna 5 minn 6 u tinċemplu lill-mamma ta' Ezekiel Sammut. Tajjeb, Ezekiel Sammut fin-numru 45. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Ezekiel li ma skola St. Francis tar-Rabat. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi lejt it-tajjeb lilkom ukoll. Tajjeb.
Se tinċemplu l-mamata Sage Sillato fin-numru 46. Ħannaraw x'inhi l-għażla tagħhom. Lodwa tajba. Hello. Yes, good morning. Għal Sage li ma skola tażel? St. Francis Victoria. Nirringrazzjawk, Sinjura. Good day. Li l-lajt it-tajib ukoll. Ekku, naħseb, ok, tinċemplu l-mamata A.B. Healy fin-numru 47. A.B. Healy. X'inhi l-għażla tagħhom? Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, għal A.B. Healy. X'inhi l-għażla? Santa Teresa Kerchen. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi, lajt it-tajjeb. Naħseb jada xej ripetittiva li aħna nsaqsukom pratikament xi 3 darbiet x'inhi l-għażla tagħkom għaliex nsaqsukom fl-ewwel telefonata, mbagħad mat-tieni telefonata kif terġgħu nċemplulkom. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Alaja li ma skola tażel. St. Francis Victoria. Grazzi, Sinjura. Grazie, lajt it-tajjeb, bye. U hekk għandna l-Alaja Sherry, St. Francis Victoria, u issa tinċemplu l-mama ta' Noah Camilleri. Noah Camilleri, issa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu. St. Teresa Kerchem għal Noah Camilleri. Nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi l-għadwa tajba. U hekk għandna għażla oħra wasal nissa fin-numru 50. Numru 50 għandna lil Saskia Sammut Taljaferro. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri ta' Saskia. U nkunu wasalna minna tapp oħra fil-proċess kull ma jkun baqa' mbagħad 11 l-applikazzjoni oħra. Tajjeb, naraw ukoll li għandna. Good morning. Hi. What's your choice for Saskia? No choice. Okay, thank you. Thank you, bye-bye. Allura għandna l-ewwel għażla ta' no choice għal Saskia. Numru tal-Iskejjel, postijiet fl-Iskejjel ukoll f'St. Francis Victoria u St. Teresa Kerchem qiegħed jonqos ukoll. Bħalissa tinċemplu wkoll il-mama ta' Drake Cini. Ħannaraw x'inhi l-għażla. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Drake li ma skola tażel. St. Teresa għal Drake Cini. Grazzi, Sinjura, u lajt it-tajjeb ta'. Grazzi Lodwa tajba. U ngħaddu issa għal Lucas Sherry fit-52 post. Ħannaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri. Għadba għandna post wieħed St. Teresa Kerchem u ieħor St. Francis Victoria, entri St. Francis Nadur baqgħa 9 postijiet. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Lucas li ma skola tażel. St. Francis Victoria għal Lucas Sherry. Tajjeb, u hekk anka St. Francis Victoria imtliet u ħannaraw li huma l-ismijiet ta' tfal li għażlu dina l-iskola. Ħanaqrahom li taraw intom fuq l-screens tagħkom. Għandna lil Bell Amelia Bell Mizzi, lil Jacob Kai Tabone, lil Ben Portelli, lil Kai Portelli, Kejden Azzopardi, Mason Grima, Mari Joanna Dimek, Eleanor Bigeni, Harley Kaskun, Emiliano Cefaj, Emma Rapa, Leona Paċ, Ezekiel Sammut, Sage Sillato, Alaja Sherry u Lucas Sherry. Daw kienu tfal li l-ġenituri tagħhom għażlu li jinkitbu ġewwa St. Francis Victoria. Issa baqa għandna tinċemplu lil propju lil mama ta' Nolan Sultana. Yes. Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes. Għal Nolan. Mux ta' Nolan Sultana? Hello?
Milli għadir għanna xie diffikultà minn għanna fuq il-linja, nerġaw namlu l-kollega. Ma jimportax. Għasib kanna xie disgwit fuq il-linja, xie numbers baljan, jo dan, ma jimportax. ħanċemplu nerġaw l-mama ta' Nolan Sultana, dal-waqt nkunu ma'kom, baqanna post ġewwa St. Teresa Kerċem u mbagħad baqgħu l-postijiet l-oħra ġewwa St. Teresa in-Nadur li hija kindergarten biss tajjeb. Yes. Lodwa tajba Sinjura. Yes, għal Nolan li ma skola, sorry mhux għal yes għal sewwa yes. St. Francis Nadur. Nirringrazzjawk ta' Sinjura. Tajjeb, lodwa tajba, grazzi. U issa din inċemplu l-mama ta' Michael Sant. Yes. Yeah. Santa Teresa Kerċem. Nirringrazzjawk, Sinjura, nawguraw lek lajt tajjeb St. Teresa għal Michael Sant u għek blazla b'dina l-azla l-iskola ta' St. Teresa Kerċem imtlunit u kol. Ħannaraw li mumma it-tfal li nkidbu f'dina l-iskola. Għanna l-Kristina Buttigieg, il-Francesco Mizzi, il-Karla Apa, Dejan, Joe Vellagrima, Emanuel Saliba, Chris Sattart, Frank Refalo, Megan Farrugia, Matteo Axel Buttigieg, Jade Schwireb, Joria J. Stellini, A.B. Healy, Noah Camilleri, Drake Cini u Michael Sant. Daw it-tfal kollha nkitbu fl-iskola ta' St. Teresa ġewwa Kerċem. Yes, lodwa tajba, Sinjura, bonġu, għal-matte. Yes. No choice. Grazie, Signora. Grazie tal-li segwejtna lajt it-tajjeb ta' nirringrazzjawk. No choice għal Matteo Merċiqa u għakim lejna paġna oħra dak kien il-55 u s-sanaddu għal-56 post għanna l-Tajs Buttigieg. Tajjeb, għanna rsa tkun lazla tal-ġenituri. Yes, lodwa tajba, Signora. Lodwa. Yeah. St. Francis Nadur, nirringrazzjawk, Sinjura. Thank you, bye-bye. St. Francis Nadur, għal Tajs Buttigieg u għal Antonio, tinċemplu l-Antonio Camilleri. Antonio Camilleri fin-numru 57, wasalna l-aħħar ftit għażliet li għandna dolodu 1, 2, 3, 4, 5, tajjeb dal-waqt nikkonkludu dan il-proċess ma'kom online. Inkomplu mbagħad permezz tal-website fejn tellaw il-listi tal-ismijiet u anka permezz tal-emails. U l-qudiem l-Iskejjel ukoll jikkomunikaw magħkom u jorganizzaw il-laqat sabiex isiru jafu kemm lilkom u anka l-itfal aktar il-qudiem. Tajjeb infakru li għadna f'Marzu. Yes, lodwa tajba, Sinjura. Għal Antonio Camilleri. No choice. Nirringrazzjawk, Sinjura. No choice. Ok, għal Antonio Camilleri u ek għamilna għazla oħra. Nfakru li daw ta' yes. Good morning. Għal Thomas. No choice. Grazie, Sinjura. Grazie, lajt tajjeb. Ringrazzjawkom ukoll tal-li segwejtuna għal-kem tafu li l-għazliet ikunu naqsu l-għazliet possibilità l-Iskejjel li ikunu mtlew. Tinċemplu propju bħalissa l-mamata Isabel Attard. Il-mamata Isabel Attard li ukoll qed insab fid-59 post. Il-qudiem kif urejninkom il-bieraħ ukoll qed noħorġu lista fuq il-website bil-dawk li jkunu fuq il-waiting list tajjeb. Dawk li se jkunu fuq il-waiting list biex tkunu wkoll tafu jekk inqala post il-min se jiġi offrut l-ewwel wara xulxin is-sekwenza minn imissu. Jekk xi ħadd iħassar ovvjament għal m'għandniex xi postijiet moħbija jew l-insejnihom jew li ma nafux bihom il-postijiet kollha li għandna kollha offrejnihom u kollha imtlew. Allura biex ikonna xi post void trid xi ħadd iħassar. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, yes, all right. Lifna l-linja ma jimpurtax, ħanerġgħu nċemplu l-mamata Isabel Attarta. Wasanna daqsxejn lejn l-aħħar.
il-ħin huwa bħalissa l-10 u 21 minuta, prattikament finqas minn sija se nkunu ikkonkludejna dan il-proċess. Grazzi għal kollaborazzjoni tagħkom u għal preparazzjoni u l-ħidma kollha li għamlu n-nies tal-uffiċċju tagħna ta' Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja tajjeb li jippreparaw il-listi kollox jiġi ċċekkjat u allura ma jkunniex intoppi u ma neħellu mkien waqt li għeddin wieħed wara l-ieħor. Meta għandek trasmissjoni live dejjem għandek ir-riskju li xi ħaġa ma taħdimlek sew. Imma grazzi għal kooperazzjoni ta' kulħadd anke n-nies tal-We Studio u n-nies tal-Kurja tal-Media tal-Kurja li tellaw il-website. Lodwa tajba, Sinjura? Yes, Elizabeth? No choice, grazie, Sinjura. Grazie. No choice, Elizabeth. U dajjeb u stat inċemplu l-mamma ta' Laura Camilleri. Yes, Lodwa tajba, Sinjura? Bonġu. Yes. No choice. Grazie, Sinjura. Grazie, no choice u lajt it-tajjeb. U wasalna fin-numru 61 inċemplu l-mamma ta' Nora Grek. Fil-post 61. Jekk se tażel St. Teresa Kerċem jew no choice tajjeb. Aħna prattikament hekk risqin lejn tmiem ta' din it-trasmissjoni u din il-laqgħa tagħna magħkom. Nirringrazzjakom li segwejtuna. Kif kont ngħid nikkomunikaw magħkom minn issa l-qudiem permezz tal-emails u permezz anke tal-website. Il-qudiem dawk li għażlu skola jirċievu xi komunikazzjoni mingħand l-iskola li huma għażlu sabiex jiġu informati bil-laqgħat li jkunu se jsiru kotba uniformijiet u dettalji oħra tajjeb. Qed inċemplu bħalissa lil mamma ta' Nora Grek. Tajjeb ma' ġenbi għandi Notar Robert Aquilina li nirringrazzjah li għal darb'oħra kien magħna u segwa dan il-proċess u bħali jismakom ukoll jisma' l-għażliet tagħkom u jieħu nota tagħhom u jiċċekkja anke l-lista li nkun għamilt jiena tajjeb aħna nixtiequ nirrispettaw il-kulħadd u li jkollna trasparenza sħiħa sabiex kollox jimxi sew kif suppost tajjeb għalhekk u jiċċekkja x-xogħol li nkun għamilt jien u mbagħad dan ngħadduh lil Gejtu Aquilina għal Gejtu Farrugia li jinsab fuq il-kompjuter tagħna. Lodwa tajba, Sinjura. Għal Nora. No school, no choice. No skola nimmaġinaw li tibatunna. Tajjeb, Sinjura, lajtet tajjeb. Thank you, nirringrazzjaw tal-li kont magħna. Issa ddew li wkoll mikrofon qudiemi naħseb biex inkunu nistgħu issegwuni. Jiena kull ma baqa' li hawn li nagħmel huwa li nikkonkludi din is-sessjoni magħkom illum l-erba' tajjeb 26 ta' Marzu x'hekk u fejn intom għamiltu dawn l-għażliet tagħkom. Kont ngħidilkom laqgħidkom man-notar li qed ma' ġenbi u kontu qegħdin taraw għadu kif iċċekkja l-aħħar paġna tiegħi. Issa warajna ġew ukoll in-nies li kienu qegħdin jaħdmu fl-uffiċċju tal-istudju hawnhekk u nixtieq nlaqgħakom ma' Miss Cynthia Kassar li hija direttur li tmexxi l-uffiċċju ta' Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja u li mexxiet anke l-laqgħa tal-bieraħ u ltqajtu magħha wkoll. Ma' ġenba wkoll hemm Gejtu Farrugia li kont ngħidilkom kienet jieħu ħsieb li jdaħħal l-ismijiet l-għażliet li intom għamiltu tat-tfal tagħkom fuq id-database tagħna. Bad għandna lil Miss Fl-Iskejjel Bogetta li kienet qiegħda ċemplilkom ukoll li taħdem ukoll fl-uffiċċju Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja u ma' ġenba wkoll għandna lil Annalise Vella li wkoll taħdem fl-uffiċċju fl-Iskejjel tal-Knisja u kienet qiegħda ċemplilkom u tikkomunika magħkom u miegħi wkoll hawnhekk ġewwa l-istudju. Kenna magħna wkoll il-Father Mark Ellul li huwa l-kap tal-iskola tas-seminarju ġewwa Malta li kien ukoll hawnhekk qed jgħinna wkoll. Nixtiequ nirringrazzjaw ukoll l-uffiċjali fil-Kurja tal-Arċisqof li jagħtuna l-għajnuna tagħhom, uffiċjali oħra fil-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija, il-kapijiet tal-Iskejjel tal-Knisja f'dan il-każ speċjalment dawk ta' Għawdex u l-Dwi Media li mexxiet dan il-proċess minn ġewwa l-istudios tagħhom. Nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna u nawgurawkom dawn iż-żmien tal-għid dawn il-ġranet qaddisa għadha 5 xirka mbagħad ġimgħa kbira u l-għid imqaddes li jkunu ġranet ta' talb u ta' ġabra. Nawguralkom ħafna fl-edukazzjoni tat-tfal tagħkom. Il-ġurnata tajba.